Martin Fenek huwa l-ewwel boxer Malti li rrappreżenta lil Malta barra minn xtutna fil-Mediterranean Games fl-1983 meta kellu biss 17-il sena. Meta tkellem ma' Net News, Martin Fenek spjegalna li beda l-karriera tiegħu meta kellu biss 11-il sena. Iżda wara biss 6 snin huwa kellu x-xorti li jitlaq il-Marokku jikkompeti maċ-champion tad-Mediterran ta' dak iż-żmien li kien 10 snin ikbar minnu. Plajt l-ewwel boxer ippreżentajt il-Malta fin-1983. U qabel kelli fights, kelli jisu 4-5, mbagħad isna d-deġidejna li il-Koni, aħna ngħidu Koni ta' Malta, il-Federation, blajnuna tal-Federation li kellna naqa' Federation ta' bejnietna aħna għaw Malta, kienet kważi waħda għandna Federation Boxing kien hawn. Is-sur Kamilleri għalli ħantallaw kan Mediterranean Games. Fenek għalinna wkoll li dak iż-żmien fis-snin 80 ma kienx faċli għal tifel ta' 11-il sena li jmur jgħid lill-ġenituri tiegħu li jixtieq isir boxer. Tantu hekk li fil-bidu ma sabx appoġġ minn għand ommu. Qatt ma riditni. Qult li fejn sejjer, qult li ħad iġġieled, qult li kien għandna tal-ġlied, qed li qed boxing ma ħanagħmel. U minn hemm xorta huwa biss rasi u mort. Fil-kummenti tiegħu lil Net News, Martin Fenek spjegalna li minkejja li sab ħafna ntoppi ma' wiċċu u kien hemm min ma jemminx fih huwa ma qatax qalbu u ħadem qatih sabiex iwettaq il-ħolm tiegħu u jagħmel isem lil Malta barra minn xtutna. Ma fdawniex l-Olimpiku Malti, ma nafx għalha ħadd ieħor sport, ħadd ieħor kulinkwa sport, però xorta għamilt l-almu tiegħi, mort 15 days l-Italja. U anka l-Koni tal-Italja għallum jekk irid go ahead għax boxer tajjeb li m'għandux ħaġeġ, sa jitla' min jitlef, min jirbaħ, laqgħu taħu sem. Dik li nista' ngħidilkom, sarġurator, u tlajna jiena u Bertu Kamilleri fil-Mediterranean Games u jiena nsorta l-ewwel boxer Malti. Martin għalinna li għadu attiv sal-ġurnata tal-lum fil-fatt ta' 17-il sena jikkompeti kemm f'kompetizzjonijiet lokali u anke internazzjonali. U wara li waqaf jikkompeti huwa kompla bil-karriera tiegħu ta' timekeeper. Apparti dan Fenek għalinna li għadu sal-lum il-ġurnata jitrenja lill-atleti f'dan il-qasam tal-isport li aktar kemm jgħaddi żmien aktar qed jikseb popolarità kemm mal-irġiel kif ukoll anki man-nisa. Desiree Grek, Net News.